Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista appella liċ-Chairman tal-Kumitat Permanenti għal Petizzjonijiet biex jagħti priorità lil petizzjoni minant 53 aqda u individwi fosthom il-President Emeritus Mary Louise Colejro Preca b'appell lill-Gvern biex iressaq emendi qabel ma tkun approvata l-liġi dwar l-użu tal-kannabis. Fil-waqt li vvota kontra l-liġi kif inisa llum, il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qed jinsisti li l-petizzjoni tal-aqdiet u l-individwi għandha tkun diskussa mill-aktar fis mill-Kumitat Parlamentari tal-Petizzjonijiet u l-Gvern jaqaf jgħaddirhom blu minn fuq kulħadd. Kollox qed jindika li l-Gvern mhux lest li jilqa' din it-talba tal-Partit Nazzjonalista fisem 53 aqda u individwi firmatarji ta' din il-petizzjoni. Dan meta kull proċedura fil-Parlament tista' tinbidel biqbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra kif jiġri f'diversi stanzi fil-ħidma parlamentari. Dan meta l-Partit Nazzjonalista diġà talab b'mod formali li l-Kumitat Parlamentari dwar il-petizzjonijiet jiltaqa' qabel il-vot finali ta' tlieta li ġej. Fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista iltaqa' ma' taqdiet matul il-proċess ta' konsultazzjoni wiesa' u għalhekk itenni li l-abbozz kif propost mill-Gvern u wieħed li se joħloq in-normalizzazzjoni u żieda tal-abbuż ta' droga f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista mhuwiex favur li f'pajjiżna ikollna kultura prevalenti ta' abbuż mid-droga. Fi stqarrija l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qal li jemmen bisħieħ li l-Parlament għandu jpoġġi l-ewwel u qabel kollox l-interess ta' dawk l-aktar vulnerabbli f'pajjiżna b'mod partikolari tfal. Iżda bl-abbozz ta' liġi li ressaq, il-Gvern ta' Roberta Bela qed jagħti daru lit-tfal u lill-interessi u l-ħtiġijiet tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista tenna li jemmen li l-Parlament għandu jilleġisla biss biex tissaħħaħ is-soċjetà Maltija u m'għandu qatt jintuża minn partit politiku biex lejlet elezzjoni ġenerali joħloq diversiv minn fuq kwistjonijiet li huma tassew urġenti għal pajjiżna.